L-għalet n-semmilkom, n-semmilkom nil amana l-dawk li għedin jisegwuna live per mezz tal-streaming, l-streaming li għed jamlu per mezz tal-Media Center, li n-iċtik n li l-għom u koll fissimkom. ringrazja l-għom l-kellim li għajkwanna l wa għan Monsignor Kif għamilt il-ġimalohra, n-ringrazja għad-doppjament, mux bizzħat pjaċir ħafna li l l-istadina taħna l ħajkum maħna eh, darba kull erba ġimat biex r riflessjonijiet eh, dwar siltiet mill evanġelu ta' ġwan ma barra minnek u koll et joffrinna dil-kappella sabiħa biex aħna inkun nistaw namlu dil, nista dil lektja divina fl-imkien. Għal-dawk li ma kienux għawnek il-ġimal uħra, l-iskop zgur mu bħaj bil-stadi. L-iskop kif deskriviħ eh, Fader Paul il-ġimal uħra, esperjenza. esperienza fejn il-kelma talla miktuba is-sir talba. Jinqabel qabel kont ngħid f'atmosfera ta' talb. Dak li qal Fader Paul inqisu iktar profond fejn il-kelma talla stess is-sir talba. Min saqgħu dimmi ħadli konfidej Monsinjur Arċisqof. Grazzi. flisem tal-missir u tal-iben u tal-spirtu santu Amen. Amen. Missirna li jinti fismewit jitqaddi s tiġi salt natek, jikulli e t-tint kif s-sema jikda fl Om il-paririt l sem tal-Messir u tal-Iban u tal-Espiritu Santu. Amen. Kif anticipata anke eh, minn Joe eh, fil messaġġ li bat per mezz tal-medja soċjali eh, din l-ewel li jiet nofri eh, tibda u bija biex najduek meditazzjoni orante nitolbu per mezz tal-kelma talla. Fuq l-ewwel kapitlu tal vanġelu ta' San Gwan. Tajjeb li nibdew mill-bidu, jek se nibdew nofru riflessjoni fuq il vanġelu ta' San Juan. nibdew e, b'dan l ewel kapitlu li għandu struttura sempliċi imma sinifikattiva ħafna. Jekk aħna nibdew mal-ewwel biex naraw it-test it tal-Iskrittura unni prova in segui anche erba momenti li spiega Father Paul fil laqa li kellu fil contesta dawn il laqat ta dawn il momenti ta lezio divina e ridonaddu f'din is-sija minn daw l-erba' momenti, evidentement mhux bil-sfors b'mod kronoloġiku jew nkella b'mod illoġiku kif qegħdin spjegati tant tajjeb, imma jista jkolli fċertu momenti kelma li tisma iġġalek e titlop u inti titħol mill-lekzio għall-orazio. Kontet nitkellem fu l-istruttura ta dan l-ewel kapitlu għet nuza l-edizjoni em bi-print gbira li ħarġet laqda biblika maltija, u li taħħa jina grat ħafna għax wasalt f'dik li zazua meta nipreferi preferi li litri ikunu igbar min ta' s-soltu u ma naħsibx li jina wahdi em, Evidentement li għal kapitlu għandu prologu famus ħafna li jina ixtie ni kommenta dwaru anke kja li istruttura ta' dan il-prologu, ta' din l-introduzzjoni ija' interessanti ħafna u għanda uh, nizġa ta' zewċ elementi li xta' naqsam ma'kom il-lum. Imbaħt em deskrizzjoni dwar dwar iċxira ta' ġwanni u it tiklu li ġwanni jati lil-ġesu il-ħaruf talla u sejħa tal-ewel diċxipli. Barra minn hekk l-ewwel kapitlu jispiċċa bis-sejħa lil Filippu u natana il ukoll. Imma xtaqt, bħala appendix ta' din il-lekzju peress li protagonista taħħa għaxuwa ukoll koll protagonista tal-ewwel kapitlu għadġwan il-Battista, nirriflettu koll ftid, mod konklużiv fu silta mill-kapitlu tlita, fejn nerġaw niltuqo ma Giovanni il-Battista fil-Vangelo ta' San Giovanni. Nistow najdu mela li mhux bis għal protagonista eh, ta' din il lekzio imma anke Giovanni il-Battista. Anna dawn iż-żewċ personaggi importanti. Għalura bħala anticipazzjoni nisto' anke għax dan u għaftit rifless fil-istruttura tal-ewel versi. Ta se -prologu, em, fin tal ewel kapitlu dak li l-prologu, fid-Nnizja li għanna anke fil-bidu tal-Vangelu ta' San Luqa. Fejn għandna żewġ stejjer paralleli it-ħabbira ta' Ġwanni u ħabbira ta' Ġesù, it-twelit ta' Gwannni u t-twelit ta' Ġesu. U mod din in-Nisja li hija antiċipata fil-Vangelu ta' San Luqa, hija ukoll konfermata Eh, fl tal-prologu u tal-ewel kapitlu ta' San Gjuan. Edin f'din il-kappella straordinarjament sabiħa u għasab eh, il-kamera u kol tista eh, tinsalili li, li, li dejjem nire miraklu gbir tal-molej jek nider wara xie għambone mekin inħarsu in lejn il quadro Sabirt al-Favre li annafdin il cappella dedicata alla Madonna Tamandresa Anna Zeuch patroni tamalta e kifkino marufa fizmin lordni e da uno mazech patroni lin sibu col fliscultura li en barra em din Binia, binya fein maduar il Madonna Tamandresa andek lil San Juan il Battista u lil San Paul. E, Ninsefti il San Paul illu kem, e, man il l lum kem ma nistax ma il-fat li il-favre juza l-ikonografija mal ta San Paul. Ħafna drabi jahna in isu li l-ikonografija mal ta San Paul iriti kolla l-lifa. Jek tinnu ta'w fil-kwadu tal-favre memx il-lifa imma Paulu juri din liċ li ħelset mill-gidma tal-lifa. U anke l-istatwa tal-Gafa li hemm il-Belt u diversi statwi, juru lil San Pawl juri din lit meħlusa mill-gidma tal-lifa. Mentri għax eh, li dejjn jitkellmu eh, fil pittura viziva, em, San Gran il-Battista qed il et il. fuq U il-kartello il li għandu evidentement eh, et janticipa eh, il-tahbiratiju. Li nindmu għalix waslet il-salt natalla. Soltu ikunem hemm għannu zdej, mentri il-kartello il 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 li għaw fi Manreza f'did-dar tal-irtiri għanda eh, kelma oħra taġ-ġwani. Indmu għemnu għax eh, waslet il-salt natalla mentre l-ecce a Newsday edha propju ma malon on ta' dak il-ħaruf li huwa l a Newsday. Unbat ikonna ċans anke nik fuq dan it titlu sabieħ li juza ġwan il-Battista u li tant u għaziz anke fil-liturġija u fil-talb tal-knisja. Imma ni e, nirritorna ftit minn mil-kwadru għal-kelma miktuba e, inti meta tibda taqra l-prologu e, ti pretendi ġawara l-ewel versi li sej kompli bċertu ritmu li huwa bixnajdu għek kważi astrat u ħafna uli, mentri e, f, -f, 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 -f jitħol il personaċ ta' il-Battista. U l-ewel versi tal-kapitlu ta' San Juan li se nibdew naqraw e, dal-waqt u ma' propju din il-nisġa, jise kettamil propju nisġa e, e, anke ta' zewċ affarijiet li jitkebbu mot armoniku bejnietom u nibdew propju e, bġesu li ma' jissemmiex bismu imma e, jissemma btitoli titoli li jikkonfermaw id-divinità tiegħu. Mela l-introduzzjoni tal-Mulej Ġesu fil vangelu ta' San Juan huwa propju id-divinità tal-logos ta' dan il-verb jew il-kelma. Fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla. Walura għallura għaw dawn iż konċetti. L-ewwel vers jatina dawn iż-żewġ titli ta' Ġesu, verb, il-logos u Alla. U qed jgħid -ja il-logos kien ma' Alla, il-logos kien Alla. Mela il vangelo ta' San Ġwan jasal mal l-ewel fil-konklużjoni nistow najdu, jek il-Vanġelu ta' Marki jistenna li ċenturjun jajdinna fl-axar dan kien tassew liben ta' alla, jew liben ben al alla. E, Il-Vanġelu -il ta' sanġuan li jett jipresupponi diġa komunità li temmen u jett jjerfa li l-komunita għal din mhux biss tal-ġraja ta' ġesu imma anke il-meditazzjo taħħa u l-kontemplazzjo għaxuwa b'xi mod vanġelu li mal-lewwel ipoġġik eh, f'dan l-atteġjament ta' kontemplazzjoni jasal eh, mal ewel f'dil konklużjoni u b'xi mod bat jibda jizvixxera jibda jispiega ezzattament dan il kliem tant għawi fisser. u kien fil-bidu maħalla kollox bih sar. O xejn ma sar ajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fieħ. U l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Mela, għawnek jiġu introdotti zewċ kunċetti uħra. Sissa għanna il-titlu ta' il-verb, il-logos, u anke Alla. Imman bat għanna zewċ kunċetti li jirritornaw. E, b'insistenza kbira e, fil-Vanġelu ta' San Juan, il -haya u huma il-ħajja u d-dawl. U dawn huma konċetti impor importanti ħafna lix fin-niżġa tal-Vanġelu se jkollna kapitli sħaħ dedikati għal din it-tema. il awmin u l-ħajja. Jew d-dawl tad-dinja. U e, is-sinjali li ofri il-Vangelu ta' San u ma konferma ta' kif Ġesu e, mam, li benta'alla Alla ma' mul bniedem kif se naraw issa fil-vers 14, jikkonferma anke bis-sinjali tiegħu e, li dawn il-kliem li qegħdin kollha e, fl-ewwel versi tal-dan e, tal, tal dan, il-moment introduttiv tal vangelu ta' dan il-prologu u jiexom u jikkonfermom. Il-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. E Fil-fat il-Polonja -fil jem grup ta' zaza li propju ħa dawn iż-żewġ termini fos id-dawl, e zoe, mil-ħajja u jisemmu l-ħajja fusom fos zoe, e, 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 propju dawl u ħajja, ispirati propju min din il-kelma fil vangelu ta' San Sanġwan. Il-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. U jissajja konċetti konċettiħor, konċett piuttost negattif, li mhuwiex deskrizzjoni ta' ġesu imma il-kuntest li fih sir u jitwetta il-misteru tal-inkarnazzjoni. Id-dawl jiddi fidla. Nistow najdu li fdin il-kelma ġwanni jiet jantiċipa il-misteru tal-iben ta'alla mamu l-bnidem. Id-dawl jiddi fidlam imma d ma jelbux. E jiek li ma li xaw miktub id dlam ma elbux. E Evidentemen ġwanni jiet u jantiċipa il E, il-konfront li senaraw il uddin fil vanġelu ta' San Juan bejn Ġesù u ħafna poteri u kulti u mumiex li jipruvaw jamlu rezistenza għal-persuna tiju u ma skandalizzati mil-misteru tal-inkarnazzjoni u għallura jipruvaw jeliminaw il-messagġ u l-messagġir imma madlam lam ma jelbux u dinaw kolt fakkarna fil-profezzija ta' xmun, meta etnikot l-Vanġelu ta' San Luqa, meta e, Marija u Giuseppi prezentaw li t-tarbija ġessu, meta kellu 40 jum, u xmun dan e, il, il bniedem e, li waġustu et jistenna il-faraċ ta' Izrael, li jaqbat din it tarbija fideħ, U jiddikjara li għad-dawl, eh, dawl tal-ġnus, faraċ ta', ta Izrael, imma jajtu kol dan u sinjum kontradikzjonis, u sinjal li meruħ. Mela għuqt anke fil vanġelu ta' Sanluqa, waqt li xmun jgħat jiprezenta l tarbija u jitkellem anke ma ma Marija u ma Giuseppi dwar it-tarbija jiet jiprezenta bħala dawl imma ma jistax jivita li jiprofetizzaw kolf il il dan il-konflitt ta' kontradizzjoni il-fat li dan se kollu minni merieħe u jħares lejn ommu u lilek li lek sejf jinfidlek ruħek. U Bellini li muiġ dak li kiteb l-opra norma, ġiviri mux li sqalli, imma e, pittur tal-arja veneziana tal-Rinasciment, għandu diversi kwadri tal-prezentazzjoni. Dan il-moment fejn xmun jiejt li l-Madonna li sejf sejn la ruħa li din it-tarbija innoċenti setkun sinjal ta' kontradizzjoni, u xaħġa li dem tolqotni meta nammira daw il-kwadri. I l-ħarsa ta' Giuseppi, li ħaris li xmun kważi bitċira, et jajlu tajt, et tati dan il-profezija tant infausta, tant krudila fuq din it tarbija innoċenti. Et tajt li set tkun sinjali meruħ biex jenarfu ful sibijiet ħafna emmet tajtu koll l-lom lom li jina il-ajt għaxek għalli l-mulej biex nil-qaxħa u l-inħobba u l nħuħsiba li sejf se jimfdila l-ruħa. mad laħam ma jilbux. Għahna unik wasalna fil-vers 5 tal-ewel kapitlu u għunik jikonna l-ewel e, biex najduwek intruzjoni, l-ewel introduzjoni għanke taġwanni. E, Bċimot dan l-istil Em ta' kunċetti astratti jilt'ajna mal-kunċetta verb, alla, ħajja, dawl u anke dlam, ħames eh? kunċetti li bximot jamlu in-nizġa taħħom, imma fin-nizġa issa tal-prologu jitħol raġel. Issa raġel ħaġa konkreta ħafna, eh? ma jitħolx annimal jitħol raġel kienem raġel mi bot min alla jismu ġwanni, Johanan. ta' tawnek, għanna lewe li sem tabnidem fil-Vanġelu ta' San ġwan, u lewe li sem tabnidem u għajsem moti min alla, li fil-verżjoni fil ta' San Luqa u fil-Vanġelu ta' San Luqa hemm insistenza gbira dwar lazla tal-isem tal-prekursur li, ta li bil-politik bil li korrekt tazminu kellu jissem l-missiru għal-Zakkarija, imma kemm l-om u kemm il-missir jinsistu li jismu ikun ġwanni. għal-juxuwa eh, propju isem mażul min alla, min Gabriel u eh, dakandu ikun, Johanan għal jew il ħanina ta' għalla. U dan u għal-ewel isem e, biex najduwek personali li jis li jis fil-Vangelu ta' Sanġwan. Evidentement u għal-istess isem tal-Evangelista ġviri jem ftit simpatija ma li sem tal-prekursur għal il-komunita'. Li u l-autur tal vangelu li n nimmeditaw u għaw kol għandu l-istess isem, Johanan. Imma xinu ma titli importanti ħafna naraw issa, li rajna titli tal-Logos, eh, mela Logos, jew verb, alla, ħajja, dawl, li jina taw l-ġwanni. Danġi bħala xuk, Danu għalew dan għal-ewel titlu li jenata l ġwanni Importanti ħafna dan għal il xil stess, anke l-Liturgija tal-Knisja, tik-konferma l-importanza ta' xida ta' ġwanni. Imma xida ta' ġwanni mux bis jintroduċi l-ġesu, l-komunità li ruħa bil-mamudija tal-penitenza, imma se tal għal kol e, bil-martirju tiju għaxi il kelma xut ja martir. U għallura l ewwel kelma li tinata li l-dan il li jismu ġwanni u għapropju li għa martri, xut. Xut, xut martri fil vangelu u fil-Grik tal vangelu u ma l u identiċi. Danġi bħala xut biex jixet għad-dawl biex biex kulħat jemmen. U jinsisti anki għaliex e, l-autur tal vangelu kien disċiplu ta', ta Ġwanni, un sar disċiplu ta' Ġesu, Ġwanni ma kienx id dawl, imma e ġi biex jixet għad dawl. Din l-insistenza li jismaħna ma nix għalfejn ninkwetaw li tlaqna l-Ġwanni, għal ma kienx xid dawl, imma ġi biex jixet għad dawl, kważi jem l-apologija ta' komunità' li bdiet ma ġwanni umbat marret bħala segwaċi ta' Ġesu, u qed jgħidu ma għaliex għamminni għadin, għamilni għaliex ġwanni stess għalinna biex nagħmlu għaliex għaliex ma kienx id-dawl, imma ġi għad-dawl. Dak id-dawl veru dan huwa għakumment fuq Ġesu, dan id-dawl veru li dawwa l-kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fi d-dinja u bximota ni nerġu nirepetu ġwanni jamel dan sikwit għafna jirġa imur għal tema li kun għala qabel u izzicġa ħaġa maħħa. Din l incremental repetition li jinti ti repetiġa ħaġa ma izzicġi tal izziet maħħa. Kien fi d-dinja u d-dinja saret biħ imma d-dinja arfitux. Għawne mhux mux bissem il-kunċet ta' dawl imma jitħol il-kunċet ta' dinja. Dan u kollu għa li fil-Vangelu ta' San Ġwan jirrepeti għafnet. Nindunaw li l-prologu u għabximot grossarju anticipati. Tijaj dinna jina sen kellimkom u sen uza dan il-klim ma nejlekx kważi indiċi, indi ma il-prologu jantiċipa ħafna mit-temi li aħna mbaħt se narawom fil-istejjer, fil-ġrajjiet, fil-sinjali li ġwanni jazel eh, min ħafna possibilità u uħrajn li kellu istess jajt kellu jinkiteb kollox id-dinja kollha ma kien tesa' din eh, l-esagġerazzjoni li jamel li jitmim tal-Vanġelu tijow. Viri ju għet jamel tijaj isma jina għazilt xifti, imma għazilom mot u forsi il-prologu eh, u kwasi jissu meta tamel ktip jew tezi, Le l, -tezi? l, u l, jew l Biri, il tikteb ktip tezi. Un bat l-introduction u l-conclusion, jew inkella kella l-index evidentement. Viri il-prologu għet jiservi għal kem nibdew biex aktar em, u għafrot Ta' redazzjoni li ormai t-konkluza u emżon nibdew il-Vangelu. Għaw minn jajtu koll il-prologu, għalmenu il-bicċiet ħafna stratti, kien anke fil-liturgija. Għalmenu din il-teorija li għahna il-silta li titkellem dwar ġesup għal addaw li l-ħajja kienet parti mill-mittalb ta' l-ewel komunita' nisranija. Ġivdaru, jgħat fil-vers 11, ġivdaru unjisu mala' oħx. E, Evidentement, e, mux bis għal-min ġiġa' sema fil-laqa u fil-assembleja tal-komunita' il-ġrajja li rakontaw il-vangeli tal-infanzja ta' dana ġesu li mai, mai post, eh, ma jisibx post fil-Lukanda. Ma kienx jen posta li jom fil-Lukanda. Mux bis il ġrajja konkreta ta' Betlem li jħabtu fuq il-Lukanda u memx posta li jom fil-Lukanda ġiv daru u nisu għala la imma fil-kuntest tal-profetzija u kol ta' xmun dan ikun sinjal li meruħ. Mela bċi Em, meta inti taqra dan il-vers u ettabbina xaġa li ġrat eh, li l-ġesu tarbija, għanzi ġesu għadu matwiliċ, tarbija fil-ġuf, eh? mux embrijun, tarbija fil-ġuf, għax ormai kien għadda iżiet minn 8 weeks u anki iżiet min 8 months. Imma iħabba Giuseppi fuq il-bib tal-Ukanda u ma jisibx post, evidentement kollox fuq li imma din tiġi unbaħt dan il-fat e proġettat fil-konflitt kontinmu taġessu ma njessu u jina naħseb li dina hija nota importanti ħafna għalix fil-bidu hemm isu statement teologiku ħafna id-dawl il-vers 5 neġan ritorna il-vers 5 id-dawl jiddi fid -lam إما دلام ما يلبوش من تيوني كاو جيف دارو ونيسو ما لأوش إما للدوك للاو هسا للدوك للاو وما احنا وهناك إيه البرولوجو يأفتيت بيش يتكلم دوار الكومونيتا لأيدا تسمى u anke li minna et toħroċ din il-kelma li l-knisja il ta'raf bħala l-kelma ta'alla lija. Ima li l-dawk li la tom tomisseta seta tom seta li siru u li ta alla. Dawk li jemnu fismu. Li twildu mux mid-dem, mela mux kwistjoni ta' razza, Anqas mill-ġibda tal-ġisem mhux kwestjoni ta' ġenerazzjonijiet u nisel biologiku, anqas mir tal-bniedem mhux kwistjoni ta', ta adozzjoni imperjali, għax inti tista' ssir parti minn familja jew għax tkun nisel jew inkella għax tal-bnedmin ta' għamlek ta e, u xi digrijiet imperjali għamlek ja parti minn dik il-familja. Iżda min Alla, iżda min Alla, twildu min Alla. Mela Li twildu mux mid-dem, mela ma twildux mid-dem, lan asmi l-ġibda tal-ġisem, lan asmi rida tal-bnedmin, izda minn Alla. Daw li jemnu ġesu umma imweldin min Alla. ġesu stess l nikodemu se jispiegalu xitfisser ti twilet mill-ġdijt. U anke danu akunxet, dan u akunċet, bċi dan id-dizjonarju zaħir li jem fil-prologu, et janticipalna l-elementi li sensibu fil-kumplament tal-Vanġelu. U l-vers 14 li huwa profond u li San preka tant immedi ta' fuq u tanġalna ġalna nħobbu għal grazzja talla, u l-verb sar bniedem u ammar fostna. U għahna rajna l-glorja tijow, l-glorja li għandu mil-missir, pala ibnu l-wahdini mimli bil-grazzja u l-verita. U <laughs> dal-imbirek vers 14 jintroduċina għal-konċetti fondamentali li jemżonnu kol e, bil-mot il-mot nix anke fil-laqat li sejkonna fl-imkien. Mela il-verb sar bnidem, evidentement il-kelma sarks, li e, fil-Grik ija izjet ħarxa għaxija laham. Anke e, min jaf il-beċ il tal-mużew blammen verbum dej karo, karo muxoli, imma ġifiri laham, karo, sarks, faktum est. Eh? E, u e, mux omo, imma karo. Orraj right, din i traduzzjoni tajt sar bnidem, sar laham sar laham, sarx, mux antropos, sarx. U ammar fostna, anke din il-kelma ammar, eh, eskenozen tella it-tinda tiju fostna, eh, din it-tinda. Li allura, meta inti tinduna li il-kelma ammar, la mara tiju, podja la mara tiju, ja la mara tiju it-tinda koll li faċ li allura, E, bnidem li huwa parti il-poplu ta' testment l kifem li t tinda em il-gloria, kien kienem it-tinda tal-gloria. U għahna rajna, rajna l-gloria tiju, mela din it-tinda li l li Alla ma' mur bnidem fostna li għall-inkarnazzjoni kienet il-mod kif għahna naraw anke din dan il-verb huwa importanti ħafna fil-Vangelu ta' San Ġwan. Mhux biss rajna imma rajna l-glorja tiegħu. Diversi drabi is-sinjali fil-Vangelu ta' San u huma manifestazzjoni tal-glorja ta' Ġesu. Per eżempju jekk l-ewwel miraklu li eh, niddedikaw żgur et nanticipa l-kom meditazzjonu fuqu, it-tiċ ta' kana ma san anticipa il konklużjoni tijow dan li għam il-ġesuf kana tal-Galilija kien l fostin sinjali tijow biħ wera il-glorja tijow. Biħ wera il-glorja tijow. Bih wera il-glorja tijow. E, dina l-introduzzjoni li e t l elementi kolla tantiċipanna anticipanna li aħna rajna il-gloria t Aħna rajna il-gloria t Il-gloria xie gloria. Gloria doksa, mux bis Bil opinioni, bil-greek doksa tfisser opinjoni, opinioni, imma tfisser anke gloria, jo opinioni tajba gloria. E, mux il l opinion pols, eh? dik u doxa, doksa, imma jgħal gloria jgħajt, il-gloria li għandu mil-missir bħala ibnu l-wahdini mimli bil-grazzja u l-verità. Il-gloria li għandu il mill missir bħala ibnu l-wahdini. U jina eh, namil-konftit eh, rewind għal-Vangeli Sinottici, daw iż momenti meta il missir jikkonferma konferma li ta nazaret u għal-ibnu fil-Mamudija u fil-trasfigurazzjoni jajt dan u ibni l-Aziz li fih sibt il-ax fil-mamudija fil-trasfigurazzjoni jgħajt li stessim ma izit isimow lilu. Mela din il-glorja, il-glorja li għandu mil-missir bħala ibnu dan u ibni l-Aziz, ibni l-Wahdini. Mimli bil-grazzja u l-verita. Il-kelma grazzja ħaris Ija imħabba disinteressata u totalment bxejn. I veri imħabba li bija għalla jħob, li l-min mux bisma jistħoqlux. U din ja imħabba li l-inna terfana ma l-ewel. Għax manni xalfejn u għodun inkwetaw imma jina jistħoq li, din li Le, man dinna, l imħabba Le, mandek xalfejn tinkwieta u din il ħaġa Mela danet jgħidinna, jisma l-messagġir jismu għalla ħanin. U liben jisar b'nijedem ġimim li b'din li mħabba bil-grazzja u l verità ġimim li bil-verita. Jisema lilu. Imma ġimim li bimħabba li musse uqt jistenna li nti tkun bravu biex iħobbok jew inki tkun sabieħ inka ma jħobb il-ħad. Imma so imma iħobbok toqx tinkwieta din il-grazzja biex nifmu l-kelma grazzja anke fil-Vangelu ta' San Ġwan u, u, u f'dal pro. Iridu nifmu fimħabba li għautomati, għadan jħobbok. Iħobbok, inti wara kollox, inti sirt permetz tiju bieħ. U għallura, nemx għalfej toqot tinkwiet, ma għallura ko il, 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 il kollat kollatik jajtom il-lum, Hemm xi ħaġa li nsejt nagħmilha u mbagħad dik il-kurunella ta' Santa Genoveffa, ija ngħidha, għax inkella għandna xi ħaġa, ma jmux idoq nofs il-lej, jekk doq, lufsillej, doq lufsillej. For si ta, an, ra, u forsi jagħmel ta' l-Amerika rada ma għaddix nofs il M'hemm fej, ħafna drabi aħna meta nitpaxxew bil-ħniena u bl-imħabba tal-la xorta jkollna. E, dak il-farizeizmu li jisma I need to own it, I need to merit it. Le, memx għalfejn. Jekk inti tifel tajjeb tifla tajba, melju ankora, imma memx għalfejn inkwetaw. U għala hija biex najdu ek, aħbar veru tajba. Li t-liberana, li t-liberana, danġej mim li grazja u verita. U din il-kelma mimli jina t-impressionani, għale, ċem kummentarju ta' San Bernard li għajt, isma dan, ġej, mimli, issa bil-passjoni tiju din, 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 li xkora mimlija grazja di mħabba, it-taqbet bi xaħna nkunu nistow nixorbu minna. Eh? dan il-kunċet sabiħ ta' ġesu eh, li tantu mimli ma fl-istessin, Em, f'dik, fdik il-lanza li nifdet il-kustat tijow u li minna ħarġu d-demmu l-ilma għara kollox ġwanni l-autur tal-Evanġelju u għaxutta dan u għahna jajt aħna xida Aħna ħna aħna rajna aħna rajna ja propju madak l-ilma u d il-grazzja u l-verita li jatuna liberazzjoni kbirax. Il-verità teħlisna mill lingannu mill-gidba u l-grazzja teħlisna minn kull pretensjoni ta' mertu u ta' qdusija u tħallina nitpaxxew u ngawdu il-ħniena u l-imħabba ta' Alla. U jerġa' jitħol ġwanni. Ġwanni ta' xjida fuqu, issa se si jgħid x'inhi mela xjida xieda ġie bħala xut, jekk aħna nerġgħu mmorru lura ftit għal verseba dan ġi xut biex xiexet għaddaw. Issa se għajdinna, se jrepeti l-konċet ta' xieda, imma xieda issa ta' ġwanni se jatija kontenut. Ġwanni ta' fuqu, meta għajjat jina leħen jajjat fil deżert Vox klamans in-dezertu. Mus-sen kom il-Pani Sanġelus, imma xaġa bil-Latin se, se nejdu kol. Un-ispiegħawa. Għalli, xaġ dawn ma, jekk Malta, it fil-Knejes, pal-maħna un-nek il-Favre, inti tara dawn il-konċetti miktubin bil-Latin madwarek. U li jahna l-inerġo għanna bżon laħwa, mod speċjali għanke il żazer għan maħsa jew so fu il-social media, għanna bżon... Inżommu din il-memoria ħajja, mux tal-latin kollu, ta' ċerun imma l-menu, ta' ċertu kunċetti, biex il-patrimonju tana jib' ajkellimna, jib' ajkellimna. Jek narajin ecce anjus dej, anjus tajt imma daka xiratza ta' bif li ġimmin New Zealand, ċinu, ġiviri, eh, le, tifem li huwa ħaruf eh, anjus, Jibiri, eh, jina li din e, il ħaġa tejna naprezzawizziet il-profondita' anke tal-kultura li ispirata' mil-kelma ta' alla. Għu għanni ta' xida u meta ajat Vox, Klamans, jina vuċi, me ta' għallu inti min inti jina leħen għajat fil dezerts Ek għal dinija deskrizzjoni għu għanni jatiti għu nifsu Me għajatu għal danu danu li għalihet tilkom jiġi warajja imma u għakwa minni għaxkin min qabli saħna nafu li ġesu biologikamen bħala bniedem u għa sitċur izzar min ġwanni għalix l Gabriel l-Madonna u l-qaribatija kell fis ġa edha fil-sicċar ...mela ben Gesù... ...o Giovanni il Battista... ...che ne è differenza... ...e ma o ha detto... ...che ...mela... din l'antecedenza cronologica... ...il fatto che Gesù... o Abel Giovanni... ...e ti a natura divina... ...da Gesù... ...asce mille miliati o un batemmec... ...eh... ...anna... ...le uel... ...bisci ...ta Giovanni... ...li anticipa... e il-persuna divina ta' Ġesu sempliċement dan id detal Aqwa minni kien minn qabli. Daqseg biss. Il-qoddim din ix ta' Ġwanni se tiġi żviluppata Imma e jagħti jenna by installments par rumanzi ta' Charles Zarigo tiftakru e inkomplu dar boħra u tejtu u issa, eh, ġiri dejjem b'xi ta' saspens kbir. E il-lum fit telesiezi jamlu għek, għax jistorduk bil-reklami, un la l laħar bitċa jamlu xaħġa li tejt issa sew. U ma semmi l biex anke fuq il-social media. Veru nistaw iddu li danwa program, bit ejt tal riklami jew jimman -e, tal-prodotti jew kifjajdu. Danu għalieħet tilkom jieġi warajjem u għu wa -wa min għax kien qabli. terġa emisu. Pratikament jina Meta naqra l-prologu, nimmagina zewċ korijiet. Jew kor, għalix em, emx, em komunita li jeda titkellem, ma jgħajtx jena aħna innotaw ftit. Il-kommentarju huwa fil-plurali, sa' em komunita, u kor, et jgħamlu foratorju, em wijhet li et jgħajt jihu in-narrazzjoni tal- Rruol ta' Giovanni u emkor li jir-respondi. mil milja tijow, dan u għal vers 16, mil milja tijow aħna l ħadna grazzja fuq grazzja. Edna diġa, xini grazzja, me la' il-pleroma u il-milja tal-grazzja. Grazzja fuq grazzja. L-ġini l-esperienza tal-komunità? Ja l, l esperjenza li min Ġesu minn dan li ġi abel kim minn qabel ġanni li waqwa minn Ġuanni, aħna ħadna grazja fuq grazja, mhux tal-li ħabna, tal-li ħabna u reġa' ħabna. E, propju hemm din il-milja, mill-milja tiegħu, e, din l-insistenza li li ama ma' Ġesu inti għamilt laqa ma' esperjenza li timlik li hija il, il, il pleroma bil-Greek bil il ser il-milja, il-milja, il-milja tal-imħabba. Illa il laqa ma ix il-laqa ma se jgħidha wkoll jien ma ġejx biex dikkundanna, imma in biex insalva biex inkunta salvazzjoni. Alla ta' liġi permezz ta' Mose. Evidentement dan u ta' tanies ebrei li em riconosciu li alla interviena per mez taligi per mez taligi ta mose in malgrazia ul verita da vez concetti li il aina fil vers 14 mimli bil grazia ul verita ye joiret y ritornau in malgrazia ul verita se permets ta' Ġesu Kristu. U l-ewwel darba li fil-prologu jissemma bismu domna ftit, jina kontet najt Ġesu Ġesu, ġesu. imma huwa dan il-moment edin fil-vers 17 fejn il-komunità tajt isma' da Il-verb, Alla, il-ħajja, id-dawl, il aqwa minn ġwanni, abel ġwanni, sar bniedem, għammar fostna, jibba da mandu xisem, xini l-identity card tijow? Ġesu Kristu. Ġesu Kristu. Mux Ġesu ta' Nazzaret. diġaw nek għandu titlu tal-wara il awmin Hristos, il-Messija, il-Midluk. Ġesu il-Midluk, Ġesu il-Messija, Ġesu Kristu. للالا ادو مراح اما رفولنا لبن الوحديني تعالى لو فهدان المسير بلا افيدنتمن تاونك هو بشناي أن تفهير تفهير للجسو لجي اما يت فهدان المسير ولورا اركم ام في الفيرس 14 il-fat li podġa t-tinda fostna, eh, il-prologu jikonkludi ġesu fiħdan il-missir. Għaw nek fil-prologu mux bissallura il-nizġa tal, tal dan ġesu Kristu li jiġi anticipat ptikto li juma divini, Imma fl-istess ħin id-dikjarazzjoni anke ta' l inkarnazzjoni tiegħu, ġwar kollox inkarnazzjoni karne. Eh? Il-fatt li sar karo, li sar karne, l-inkarnazzjoni. Eh? Incarnation. Mhux karnation l-ronfla, eh? ma għandux laqsam xejn mal-ronfol, imma Il-fat il li dan sar laham, l-inkarnazzjoni kollox il-konċetua ġej minn din il-kelma li jem fil-Vangelu ta' San Juan, sar laham, sarks. Walek najdu l-inkarnazzjoni, inkarnatus est, eh? fil, fil ahna najdu eh, sar bnidem. imma bil-latin tal-kredu, inkarnatus est, sar laham, sar laham. Imma jiet u fiħdan il-missir. il, e, il kapitlu i-kompli e, ta' ġwanni, evidentement e, il-ħinet jindikali li sejkunem part 2 ta' din il-lekzjo, għalix marriċ naġġel bix namlu il kapitlu kollu meta' nassigurakom, e, anke biex ma naqtalkomx qalbkom u d-darba li ġeja narakom nerġa li se ispicċaw fil-ħin u fejn inkunu wasanna, nkunu wasanna. Unbata ħna nejdu se komplu bħal taċazar jgoveru ġeja di, għalla jaffirlu u jatiħ il-glorja tal-ġenna, unbata inkomplu fejħal lejna. U um, għawnek nerġow e, e, tiftakru l-incremental -incre, repetition e permettuli dawn il-kunċetti id-dan huwa li tirrepeti waqt li żid incremental qed inżidu imma repetixxi. Nirrepetu u nżidu xi kinem Kien din il-frażi x-xida tiegħu kienet din. Ġwanni ta' xida fuqu meta ajja tuqal, dak kien il-vers 15. Wara l-prologu, il-vers satax jirġa jieħu dan il-konċet. ix ta' ġwanni. ix ta' ġwanni kienet din kowlin kien ed-din. U għawnek nitlu vena narrativa. L-ewel kapitlu jieqaf minn din il-vena poetika tal-prologu li jem jisu kor u jem narratur. Il-kor et, et dan il innu ta' l-logos li huwa ġezu Kristu li huwa għammar fostna ma dan il-missir u jem narratur li jitkellem fuq irwol u xċida ta' ġwan. E ma unie kissa naslu vena narrativa. Ixida ta' Gwanni kienet din kowlin. Meta l-lut ta' Gerusalem batu għandu xe assisinu leviti biex suħ. Int minint. Mela l-ewel punt, e, fil-ewel kapitlu, għanna l-kwistjoni dawni z protagonisti minumma. Minu ġwanni? minu ġesu. Di kienet mistoqsija essenziali għal-żewċ komunitajiet ta' disċipli li kienu għet jesperienzaw il-mamudija ta' penitenza għet jistennew iċaħat. Milu laqwa? li mija il-komunità li fihdana em il-Messija u l-farac ta' Izrael. Evidentement, jiviri jem biex najdu ek ruol pedagogiku importanti f'dan l il kapitlu li darba l-dejjem iswet fuq l-abjad, fuq il pergamena jassigura il komunità isma il-messija u Gesù, mux ġuanni jista jkun li kun jem elementi ta' ġuanni li baqow anke wara l-mewt tijow u din il-ħaġa kella bżon tiġi rizolta darba Int min int u st'ar bla maċaħat, u st'ar bla maċaħat. Jimmini xil-Messija. Mela, l-ewel -e dikjarazzjoni ta' Giovanni fin negattiv. U Giovanni idum biex jatina zattament il-risposta pozittiva. by elimination. Mela, jien lewe ma l-ewel jibda imur alla' l-Maggiore. Jimmini xil-Messija u ma reġo staqsew. Mela minint Elija minix għalilom. Sa evidentement dine janke l-spiritualita dal-Battista, ġesu stesse jaj danġi fl-spiritu ta' Elija. Mu jmijed nomina minix Elija. Inti l-profeta leweġibom. Imbat għalulu. Mela minint biex natu tweġiba l-dawk li batuna. Min tajt li -int u wieġeb kif il-profeta Iżajja. Jina leħen ta' wieħed jajjat fid-deżert wittu it-triq tal-mulej. Mela him minnhom juża il-profezija ta' Iżajja u il- biex id-deskrizzjoni li għati tiegħu innifsu li d-diġaj anticipata fil fat li fil-vers 15 għanna Ġwanni ta' xirafu meta ajat. Ajat. Mhux ajat, ajat u qal. Jiena leħen ta' wieħed jajjat, jajjat fid-deżej. Kellu ġewġ garġi trenjati tajbin, evidentement, għaliex dan qed immaġina jajjat, Jajtu stess, jiena wieħed jajjat. Ehm. Wittu triq tal-mulej, wittu triq tal-mulej. Huwa b'xi l evangelju li li l-imperatur. Kif tafu, u għamnekka wironija kbira fl-azla ta' din il-profezija, intom tafu l-kelma e-wangelion, mandiċ l man ruqtaħħa fil-komunità nisranija, imma kienet parti mit ċerimonjal imperjali, jew tal-gbarazz u l-Evangelion kienet it tahbira li ġej iżurna l-imperatur. U to kienu allura iwittu t-toroq. Kienu jibatu l-messagġira għabel bħal ifim li t-tħuċ, imma ek ekku, ekku, jiviri, all right, edi fuq il-social media, imma jiviri ġeja Regina ġej il-papa għallin kunu sewa, ekku il-librati. Aħna namlu t fi' fit tora Iwi l-ħaġa attualissima, attualissima, aħna jajdunna, ġiviri meta jikun ġenju gbar, l-Evangelion ta' għana jikunu uqdu ġewa, jilal u l-iskejje, l-Universita, ġiviri u umbati, l-inwittu, inwittu, il-toro umbati għaddu bil-kumdita. Nakin l-Evangelion, u l l-Evangelion kien dawli jajdu wittu it-triq tal-mulej. Un sewx mu kirios kirios u kol u titlu tal-imperatur U li jinti li l-ġesu tajdlu u a statement sovversif el sena jilu Aħda kien ma ki orajt right, li l-poplu ludi Kirjos kien il-mulej Adonai Alla ħaju veru Emma fil-politika ta' dakizmin, Kirios kien l-imperatur. U inti tajt li dan il-mastru daċa, ċesuta nazzarit u a inti li l-imperatur et nittiflu naqra bil mustaċi sewa, fil-fat dan u għaw koll l-akkuza u d-dimpilatu i għadin, i għadin li dan u għu bċimot għall-establishment politiku. Imma jintom li fimtu eżattament kem importanti din il-mansjon il li twitti tri għal-gbarat, bat ingawdu għahna għara, imma somma, ġiviri, wittu tri tal-mulej, e ija l-ironija id-din li din ija l-origini tal-kelma Evangelion. Li jumbaħat per esli dan e terminologia imperiali in l-insarab gost gbir u trement, Adottaw għal ġesu. Mela eġviri il-Vangelu ta' ġesu Kristu li benta Alla. Daku, intom tistaw tajdu li tridu, imma danu, jahna sen wittu tri li l-dan. U għallur għan it ma tiġiġ dik diktat tarmak, imma it triq li għal alb Wittu triq tal-mulej. Issa dawk ki il-messagġira kienu minna għal-Farizej. U għawnek anki l-ironija l fatta ħna smajna dal-konċetti ta' grazzja fuq grazzja li inti għandek alla li sar bnidem u li memx għal-fejturilu la latessera u għaspagġella bjew nkella rizultat ta' kem ġibt fil-reliġin biex iħobbok memx għal-fejn, memx fejn eh? mem E una grazia, im habba, il pedigree, im O allora i farisei hanno teologia differente. E tiftakru e, dik il parabolata tal-publik li għajda Ġesù stess, tal-publikan u l-Farizej. L-Farizej, un bil-wif għajdu jina n-sum, un tal-karmnu, un għajti Rosari, rozari anke tal-dawl, kultant nitfiskilom għalli e prova niftagħarom. Eman somma, niprova, senjur. Ara da, le, jo dana le, dejn paċevil, dana jittaqab, eh? e, Il- l-Farizej għadom mana, Issa dawk li l-messagġira kienu min ha, naħat għal-farizi, u ma staqsew, mela kif jettammet dan għal dinja il-kwistjoni tremenda tal-autorità morali u religjusa. Kif jettammet la minti il-Messija u la Elija u as il-profeta? U Giovanni jati, statement importanti, nik-konkludu bi, dwar l-istatus tal-Mammudija tiegħu. Importanti ħafna anke għal komunitajiet kem ta' u kem ta' Gesù dwar l-istatus tal-Mammudija. Jiena nammet blilma ilma weġibhom ġwannni. Imma e fnofskom, interessanti l-ammar fnofsna fnofskom hemm wieħed li jintom ta' Għalix, għax intom ma temnux fil-grazzja u kol, temnux fil-liġi, intom ma tafuħx. Li ġej warajja, jienan asma jistħuq -ho, li nħolli l-qafla tal-qortiju, jienan jina den li namel dak li għamel l-inqas-seftur, dak li ikun mal-bib biex jissit kif jasal, min jaffx jikun rifes u marifes ma nitlux fija, eħollu l qorq biex ikun jista jinħasel u jitħol jit fid dar tiegħu dan ġara f'Betanja. U hawnhekk ukoll għandna se nantiċipa ftit inkrippelt ir-repetition għalissa ġwanni għalhekk. Imma l-qudiem naraw eżattament kif ix-xhida tiegħu ġwanni ikompli japprofondija, imma dik dar boħra evidentement, dan ġara f'Betanja. In-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn ġwanni kien jam. U bximot, għalix e, it għalli xie t spiċċajna ġurnata. għalix it-najt ġurnata. Għaxie kintom ġentilment, taqraw il-vers il 29, emmi miktub lada. Lada l ġwanni ra l-ġesu. Sambat, inkomplu propju ġara fit-tini ġurnata. l'ada għalmenu l-lum wa għafna fl-ewel ġurnata. L-isem tal-missir, tal-eben tal-spirtu santu grazie, s Grazie, għafna eccellenza. Jina sanġwan dej moġu għafna, ma meta prezenta dal motu Grazie, għafna eccellenza. Grazie, grazie l-eku. Mi ringrazzja għum jekk il-babbelek minta għu l-ġumad diħla, ġumad diħla jkonna s-silta minn sammar, minn sammar, l-ġumad diħla